Fid-dawn tal-informazzjoni disponibbli bħalissa u tal-kampanja ta' relazzjonijiet pubbliċi ferm qarrieqa li akkumpanjat il-liġijiet tal-ippjanar, il-kampanja ġustizzja l-artna ma tistax ma tikkonkludix li din ir-riforma tibqa' teddida attiva għas-settur tal-ippjanar u għall-ambjent tal-pajjiż kollu. Dan qalitu ġustizzja għall-artna fis-qarrija fejn innotat bitħassib serju d-dikjarazzjoni li jagħmel il-Prim Ministru f'intervista riċenti li indikat li l-Gvern għandu il-ħsieb li jkompli jmexxi blekk imsejħa riforma tal-ippjanar. F'intervista li ta' nhar il-ħadd lil Lafin Malta, il-Prim Ministru Roberta Bela wera l-intenzjoni tiegħu li jproċedi b'amnestija għall illegalitajiet fiż-żoni OTZ li nbnew biksur tal-policies eżistenti m'hemm ebda limitu fuq id-daqs jew il-post. Ir-riforma tal-ippjanar għaliex għamilniha? Meħtieġa daqs il-ħobs. Il-Prim Ministru qal li din l-amnestija saħansitra tkopri żvilupp residenzjali illegali f'OTZ u konferma wkoll li l-abbozz tal-liġi 143 u 144 tar-riforma tal-ippjanar għadhom fuq il-mejda u bħalissa qed jiġu emendati mill-Gvern. Ġustizzja l-artna spjegaw kif filwaqt li l-Prim Ministru qal li l-Gvern se jnaqqas l-ambitu tar-riforma tal-ippjanar proposta f'Lulju, il-kampanja tixtieq tenfasizza li mill-aħħar protesta tagħha fl-aħħar ta' Ottubru l-hawn u minkejja weddiet ripetuti mill-Gvern ma ngħatat l-ebda informazzjoni dwar id-direzzjoni li qed tieħu din ir-riforma. Fil-fatt, ħafna kienu assumew li r-riforma kienet neħiet fiskiet minħabba r-reżistenza li sabet min-naħa tal-NGOs, il-komunitajiet lokali u l-pubbliku ġenerali. Intant, l-kampanja kontra dawn il-liġijiet distruttivi se tkompli bl-appoġġ tal-maġġoranza vasta tal-pubbliku u għalhekk il-pubbliku huwa mistieden ikun lest biex għal darb'oħra jipparteċipa f'azzjoni kollettiva sabiex jiġi miġġieled dan it-teddid bla preċedent għall-ambjent u għall-kwalità tal-ħajja tagħna.